Ir-raħal ċkejken ta' Insielem se jgħix l-istorja tan-natività l-10 darba, kif għal sena oħra se ssir l-attività Bethlehem f'Insielem. Il-moħħur għall-proġett Franco Ċangura spjega li dik li 10 snin ilu kienet biss ħolma illum iżviluppat villaġġ li jieħu lil dak li jkun lura fi żmien, b'kunċett ta' tradizzjonijiet u kultura Maltin u Għawċin. Qal li xprunat mis-suċċess ta' kull sena dejjem jara li jkun hemm attrazzjonijiet ġodda biex speċjalment dawk li jmorru kull sena ikollhom esperjenza unika. Din is-sena mhux binqas se nillonċjaw ukoll attrazzjoni fejn aħna bnejna arena fejn se jkollna animat ukoll reenactments f'ħinijiet speċifiċi biex dak li jkun jagħmel esperjenza magħna. Is-Segretarju Parlamentari Silvio Parnis innota kif filwaqt li attivitajiet bħal dawn jippromovu l-aspett tradizzjonali u reliġjuż huma wkoll xi ħajja tal-ħidma tal-kunsilli lokali. Nistieden lil Maltin u lil Għawċin biex jattendu għal dan l-avveniment tan sabiħ li huwa xi ħaġa kulturali wkoll fil-Gżira. Għawċija wkoll huwa xi ħaġa tajba wkoll li tkompli s-saħħaħ is-saħħa fit-turiżmu fil-Gżira Għawċija. Il-Ministru għal-Għawdex Ġustin Karwana rrimarkat li Bethlehem f'Insielem hija biss waħda minn 20 ta' attivitajiet li jiffurmaw il-proġett Christmas in Gozo. Il-Ministeru għal-Għawdex jifhem u jirrealizza l-potenzjal ta' dan il-proġett u allura rridu nivvalorizzawh biex ikompli jikber u jespandi. L-10 edizzjoni ta' Bethlehem f'Insielem se tiftaħ il-bibien tagħha nhar il-Ħadd id-9 ta' Diċembru u tibqa' għaddejja sal-Ħadd 6 ta' Jannar. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.